F'analiżi li fiha foka fuq l-irwol kruċjali tal-qrati, l-editorjal tal-Gazzetta Illum appella għall riforma ta' sistema li sejħilha imperfetta. L-editorjal fakar li l-ġudikanti illum ma jistgħux jgħidu li m'għandhomx kundizzjonijiet ta' pagi tajbin jew li m'għandhomx strutturi li jgarantixxu l-libertà u l-indipendenza tagħhom, minn barra li għandhom id-dritt jażlu huma stess lil prim imħallef. Il-Gazzetta appellat biex il-qrati jkunu aktar sinċiri mal-prinċipji tal-ġustizzja. Qalet li ma jistax ikun li hemm inkonsistenzi grassi fis-sentenzjar, preġudizzi rampanti, kif ukoll interpretazzjoni limitata tal-liġi. Qalet ukoll li ma jistax ikun li fejn ikun hemm konflitti ta' interess ma jiġux dikjarati. Fuq kollox ma jistax ikun li hemm biżibilju każijiet pendenti, inkjesti pendenti kif ukoll differimenti kontinwi. Filwaqt li rimarkat li s-sistema qatt ma tkun 100% perfetta, il-Gazzetta qalet li swaba qed jippuntaw lejn il-ġudikant u mhux lejn il-Gvern.